Jisemni Miguel Bonello, għandi 19 sena u palissa naħdem bħala clerk. Jina persuna ġdida ma tiġi fix-xena ta' singer-songwriter, dejjem xtaqt nivolvi dan it-talent li kelli lejn il-mużika b'mod aktar professjonali u nemmen li Songcraft kienet id-deċiżjoni tajba biex imxu l-qudiem. Il-mużika tfisser ħafna għalija hija parti kbira minn ħajti, ġifieri minn meta żgħira dejjem esprimejt dik l-imħabba li kelli għall-mużika u nkompli nesprimiha sakemm immut, onestament. Nispera li toġobkom il-prestazzjoni tiegħi.